Il-ħadd l-Università ta' Malta fakret jum għall-Awtiżmu 2024 organizzata mill-Malta Autism Center minn art auction, xiri ta' pjanti, face paint kif ukoll bouncy castle. Il-familji Maltin setgħu jiċċelebraw dawn il-jum li jfakkar l-awtiżmu, kundizzjoni relatata mal-iżvilupp fil-moħħ li taffettwa direttament il-perċessjoni u l-mod kif persuna tissoċjalizza ma' persuni oħrajn. Biflus kollha li jinġabru minn din l-attività marru bris il-Malta Autism Center. Diversi volontiera tkellmu ma' Net News biex jispjegaw is-sinifikat ta' din l-attività. Aħna il-Malta Autism Center, bażikament hawnhekk qegħdin nagħmlu stand tal-art. Bażikament aħna inġbarna studenti mis-center stess u saqsejnihom jekk jistgħu jagħmlu xi arti għal din l-auction tal-lum. Tal-art auctions aħna għandna xi ftit li huma non-autistic u anke dawk li huma autistic u juru u jpenġu affarijiet li that represents the autism itself. U aħna some autistic people we're very creative u għandna ħafna we have the best imagination in our lives. Għattu servizz fejn nistgħu ngħinu NGOs oħrajn biex ikun hemm miżjed awareness u għajnuna. Irid ikun hemm miżjed għajnuna. Ġejna biex nagħmlu face painting, illum. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif ukoll is-Sinjura Anne-Marie Grech saru din l-attività fejn kellhom l-opportunità li jitkellmu ma' volontiera kif ukoll ma' nies li għandhom din il-kondizzjoni sabiex isiru jafu iżjed dwar l-awtiżmu u ma kellhom ukoll l-opportunità li jsiru jafu x'inhuma l-isfidi li dawn il-persuni jaffaċċjaw ta' kuljum. Min-naħa tiegħu Bernard Grech spjega l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li tindirizza l-isfidi li jesperjenzaw nies bl-awtiżmu li tista' taffettwa nies ta' kull età u li sa issa ma teżisti l-ebda kura liha. Ħassejt illi kellna niġu llum għal din il-ġurnata għaliex jidher ċar illi l-awtiżmu f'pajjiżna għandna bżonn naħdmu iżjed mhux biss biex ikun hawn aktar awareness, jiġifieri aktar għarfien minn kulħadd imma anke biex nitgħallmu kif nistgħu nġibu ruħna aħna l-ewwel ħaġa biex ngħinu lill-persuni illi propju għandhom qegħdin fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Preżenti wkoll għal din l-attività kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista David Agius kif ukoll ix-Shadow Minister għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Graziella Gallia.